Fl-aħħar jiem saret ir-relokazzjoni ta' 16 immigrant ieħor li waslu f'pajjiżna b'mod irregolari. Dan fisser li mill-bidu ta' din is-sena fil-waqt li ġew irritornati 115 l-immigrant irregolari lejn il-pajjiż tal-oriġinu tagħhom. Sittin oħra ġew rilokati lejn pajjiżi oħrajn tal-Unjoni Ewropea. Dan wassal għal total ta' 175 migranti regolari, numru li jisboqsew sew numru ta' 103 migranti irregolari li daħlu Malta fl-istess periodu. Fist għarjam il-Ministeru għall-Intern il-Sigurta u xol intqalli l-ħidma ta' relokazzjoni permetz tal-Mekanizmu Volontarju ta' Solidarieta saret kollaborazzjoni mal l-Organizzazzjoni Internazjonali tal-Immigrazzjoni u l-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea għall-Azile ġi sostnutu koll li relokazzjoni il-aktar mod effiċjenti kif l-Unjoni Ewropea u l-Istati Membri staw inaqsu l-sfidi li jġub kawza tal-immigrazzjoni irregolari, mod partikolari għal pajizi tal-frontira bħal Malta. Għalek fil-waqt li dawk l-immigranti li ħakom protezzjoni jġu mejjuna u jina taw id-dritijiet kolla taħħom, skont il-liġi. Dawk l-immigranti li maħakom x-protezzjoni li u li jinsabu jiexu f-Malta b irregolari jiġu relokati u irritornati lejn il-pajis tal-origini taħħom. Intqal ħidmet il pulizija tal-Immigrazzjoni l-Aġenzija għas-Servizzi ta' Detenzjoni u Dipartimenti oħrajn fiħdan l-istess Ministeru set kompliti s-saħħa fit ħaddim ta' politika ta' Immigrazzjoni ġusta.